Dulluvju ta' messaġġi ta' tifħir fuq il-paġna ta' Facebook ta' Nila Ġus wara li temp suċċess li sfida li waslitu biex jikser ir-rekord dinji għall-itwal awma li qatt saret. Nila Ġus daħal fil-bajja ta' Xlendi Fawdex fl-10 u 8 minuti tal-4 filgħaxija, akkumpanjati minn att sabiħ ta' dajjes li kienu hemm biex ituħ l-inkoraġġiment tagħhom fl-aħħar ftit qatfit tiegħu wara awma impressjonanti ta' ftit inqas minn 130 kilometru. Ġus qam bla waqfien għal total ta' 52 siegħa fejn kellu jikkumbatti wkoll kontra l-kurrenti u r-riħ. Viżibilment għajjien Ġus tela waħdu l-aħħar ftit metri u poġġa bil-qiegħda fuq siġġu li kien imħejji għalih sabiex jistrieħ għall-ewwel darba f'aktar minn jumejn, b'dawk preżenti jinfexxu fajjat ta' ċelebrazzjoni spontanju għas-suċċess tal-għawim kuraġġuż Malti. U fost dawk li laqgħuh kien hemm ukoll il-kelb tiegħu. Ġus qam minn Linosa f'Lampedusa sa Malta wara li kellu jibdel il-pjanijiet oriġinali li jom mit-Tunezija sa Sqalija minħabba maltemp li kien se jolqot ir-rotta tiegħu. Blawwi minn nifsu jgħid li tibdil fir-rotta m'għamlitx l-isfida tiegħu eħfef minn dik oriġinali. Ir-rekord ta' Ġus issa mistennijiet niżżel bħala l-itwal qawma mingħajr l-ebda assistenza li qatt saret.